B'tifkira għal karattru feriħi li kellha ġie inawgurat spazju miftuħ b'memorja għaż-żagħżugħa Mirabel Falzon. Fil-fatt b'ħidma konġunta bejn l-Aġenzija Indis Malta fejn propju kienet taħdem Mirabel flimkien mal-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi, dan l-ispazju miftuħ ta' 2500 metru kwadru qed jara spazju li kien abbandunat jinbidel fi ġnien għall-familja. Feluq kważi sena mill-mewt traġika ta' Mirabel One News tkellem ma' ommu missier iż-żagħżugħa ta' 22 sena li kienu preżenti waqt l-inawgurazzjoni ta' dan l-ispazju u ringrazzjaw lil ħaddiema kollha li taw semhom f'dan il-proġett u wrew kemm vera ħabbew lit-tifla tagħhom. La karattru ħafna ferrieħi, mhux jien ngħidu li jien omma u missi. Jgħiduh kulħadd u wrew biżżejjed kemm ħabbew għat-tifla. Ibsa wis. Ma m'għandix kliem biex nirringrazzja l kulħadd. Issa jalla jġibu rispett u jibqgħu jżommu n-nadif. Ħalli nibqgħu dejjem tibqa' dejjem infakra. Aħna dejjem stennejnija qatt li speċi ta' ħajkun hawn xi ħaġa hemm semmija t-tifla tagħna u nirringrazzja lill-Indis u l-Ministru Silvio Xkembri ta' din l-inizjattiva li ħadu. Dan l-ispazju huwa t-tielet proġett li Indis Malta ħabbret fl-aħħar xhur b'żona ta' rikreazzjoni, zipline tfal ta' 30 metru, ġibjun tal-ilma għall-pjanti u reġenerazzjoni tal-elettriku b'mod sostenibbli. Il-Ministru responsabbli mill-Indis Silvio Xkembri sostna li dan l-ispazju miftuħ qed jara li s-Siġġuwin ikunu jistgħu jgawdu minn dan l-ispazju ftit pass il-bogħod biss mill-urban tal-lokalità. Proġett li imur jitfit mal-Viżjoni Malta 2050 fejn parti mill-viżjoni rridu qed nitkellmu fil-fatt li rridu nkomplu l-pajjiż ikompli jikber mill-aspett ekonomiku imma dan isir ukoll b'rispett għaċ-ċittadini Malti Mawċin. U allura li nirritornaw ukoll postijiet ta' spazji miftuħa fejn il-familji jistgħu jirrikrew ruhom dan l-ispazju spazju ta' investiment ta' 850,000 euro fondi li ġew kollha kemm huma mill-iskema tal-passaporti li allura hekk rajna kif dan il-programm kompla jikkontribwixxi għal ġid tal-familji Malti Mawċin.